Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispirtu Santu, il-grazzja ta' Sidna Ġesu Kristu li mħabba ta' Alla u l-għaqda fl-Ispirtu Santu tkun ma'kom il-koll. Qegħdin nofru dan is-sagrifiċċju tal-Qudiesa skont l-intenzjoni tal-familja Portelli. Nkomplu eżjez bdejn il-mixja tagħna tan-novena biex nitħejjew tajjeb għal miġja ta' dak li għażel biex ikun bniedem bħalna u jkun is-Salvatur tagħna. Filwaqt li narfu n-nuqqasijiet tagħna għalhekk ejjew nitolbu il-maħfra ta' ħtijietna. Inti l-mibgħut tal-Missier mulej ħniena, Kristu li sirt bniedem fil-ġuf tal-Verġni Mbierka, Kristu ħniena. Mulej inti lejna ta' dawk li jiftħu qalbhom għalik, mulej ħniena. Iħenna lina Alla li jista' kollox jaħfrilna dnubietna u jwassalna għal ħajja ta' dejjem. Nitolbu. U Alla, il-Verġni bla teba imħabbra mill-Anġlu laqet fil-ġuf tagħha il-Verb Etern tiegħek u mimlija bid-dawl tal-Ispirtu Santu saret amara ta' Alla. Nitolbuk bl-istess umiltà tagħha li norbtu qalbna mar-rieda tiegħek bibnek Ġesu Kristu Sidna li hu Alla u li miegħek jgħix u jsaltan flimkien mal-Ispirtu Santu għal kelma għal dejjem ta' dejjem. Araw, ix-xebba titqal u tilet iben. Qari mill-ktieb tal-profeta Iżajija. F'dak iż-żmien il-mulej is-sokta ikellem il-laħas u jgħidlu: itlob sinjal għalik minant il-mulej Alla tiegħek f'qiegħ l-art jew fl-għoli ta' smewiet. U waħas wieġeb: ma nitlobx, ma rridx nittanta lill-mulej. Mill-profeta wieġeb: isimgħu mela, dar David, mhux biżżejjed għalikom li tkiddu lill-bnedmin biex issa xe tkiddu lill-Alla tiegħi? Għalhekk is-sinjal jagħtihulkom Sidi stess. Araw, ix-xebba titqal u tilet iben bis-semmieħ Emanuel. Il-kelma tal-mulej. Salm responsorjali u ngħidu flimkien: araw, ġej il-mulej is-Sultan tal-Glorja. Tal-mulej il-art u kull ma fija, id-dinja u kull min jgħix fija, għaxu fuq libra waqqafa
u fuq ix-xmajjar fis-sod qiegħda ngħidu flimkien. Sultan tal-Glorja. Min jista' jitla fuq l-għolja tal-mulej? Min joqgħod fil-post imqaddes tiegħu? Min għandu bideħ indaf fuq qalbu safja u min ma jagħtix ruħu għal fruwa ngħidu flimkien. Sultan tal-Glorja. Dan ikollu barka minant il-mulej u l-ħlas li ħaqqu minn Alla, is-Salvatur tiegħu. Dan u n-nisel ta' dawk li fittxuh, li jfittxu l-wiċċek, Alla ta' Ġakob, ngħidu flimkien. Is-Sultan tal-Glorja. Inqumu bil-wifqa. Alleluja, Alleluja. U muftieħ ta' David li tiftaħ bibien is-saltna ta' dejjem. Ejja ħa toħroġ lil bnedmin mill-jasar u d-dlam tal-ħabs. Alleluja. Il-mulej ma'kom. Qari mill-Evanġelju skont San-Luqa. Fis-sitt xahar Alla bat l-anġlu Gabriel f'belt tal-Galilea jisimha Nazaret, anċebba marsa ma' raġel jismu Ġuseppi mid-dar ta' David. Di xebba kien jisimha Marija. L-anġlu daħal għandha u qalilha: Slim għalik mimlija bil-grazzja, il-mulej miegħek. Id ħawdet ħafna għal dan il-kliem u bdiet taħseb bejna u bejn ruħha x'setet qatt tfisser din it-tislima. Iżda l-anġlu qalilha: Tibżax Marija, għax int sibt grazzja quddiem Alla. Ara, int se tnissel fil-ġuf u jkollok iben u issemmih Ġesu. U jkun kbir u jkun jissejjaħ bini l-għoli. Il-mulej Alla jagħtih it-tron ta' David missieru u jsaltan għal dejjem fuq dar Ġakob u ma jkunx hemm tmiem għas-saltna tiegħu. Iżda Marija qalet lill-anġlu: Kif ikun dan la darba ma narafx raġel? Wieġeb l-anġlu u qalilha: L-Ispirtu Santu jiġi fuqek u l-qawwa tal-għoli tixħet id-del tagħha fuqek. U għalhekk dak li jitwilet minnek ikun qaddis u jissejjaħ bin Alla. Ara, il-qariba tiegħek Eliżabetta fix-xuħitha hija wkoll nislet iben fil-ġuf u ġa għandha 6 xhur dik li għalija kienu jgħidu li ma jistax ikollha tfal. Għax għal Alla ma hemm xejn li ma jistax isir. Imbagħad qalet Marija: Ara, jiena l-qaddejja tal-mulej ħajsir minni skont kelmtek. U l-anġlu telaq minn qudiemha. Il-kelma tal-mulej. Il-versett ta' qabel l-Evanġelju tal-lum 20 ta' Diċembru jgħidlek: O muftieħ ta' David li tiftaħ bibien is-saltna ta' dejjem, ejja ħa toħroġ lil bniedem mill-jasar u mid-dlam tal-ħabs. Ma nafx qatt irriflettejtu. Il-kelma muftieħ. Mill-kelma muftieħ ġejja il-kelma tiftaħ. Imma aħna bil-muftieħ niftħu u nsakru. Imma l-muftieħ jurina li x-xogħol prinċipali tiegħu mhuwiex tant dak li jsakkar li jaqfel, imma dak li jiftaħ. U din l-antifona dedikata lil Kristu li ġej mir-razza ta' David, x'qed titlob u tgħidlu? Ejja wiftaħ il-bibien tal-bniedem, ta' dawk li jinsabu maqfulin fid-dalma, fil-ħabs, imsakrin fil-jasar tagħhom infushom.
U dan kollu jseħħ fil-qofol tiegħu fil-Verġni Marija eżies. Għalhekk Marija hija l-mera tal-ħajja tagħna. Għaliex Marija d-differenza jekk tiftakru l-bieraħ fit-tħabbira tal-Anġlu Gabriel lil Zakkarija. Zakkarija għal bxara t-tajba li ġie wassallu Gabriel u l-kelma bxara t-tajba tfisser aħbar ta' ferħ. Zakkarija li l-Anġlu jgħidlu kif jinkun ċert irid iċ-ċertezza qabel ma jien niftaħ qalbi għalejk. Id-differenza tidher illum fil-Verġni Marija. Meta l-Anġlu jgħidilha hawnhekk qiegħda miktuba ħażin, slim għalejk. Propjament il-kelma mhijiex slim għalik, imma ifraħ mimlija bil-grazzja. Imtela bil-ferħ għaliex il-mulej miegħek. Mhijiex kelma slim għalik isna qed insellmu lil xulxejn, imma hija propju din, inftaħ qalbek bil-ferħ għax il-mulej miegħek. Għaliex? Għaliex quddiem l-aħbar Marija titħawwad u tgħid imma kif il-mulej miegħi, x'għandi jien aħjar minn ħadd ieħor. U meta jgħidilha li hi se tnissel fil-ġuf, tgħidlu ma titlobx ċertezzi, titlob bliss ċarezza, trid tifhem. U tgħidlu dan ħajseħħ dment li jiena verġni, li jien li għadni verġni. Marija mill-ewwel tiftaħ qalba għal Alla. U għax fetħet qalba għal Alla, qalba timtela bil-ferħ tal-preżenza ta' Alla nnifsu. U tnissel f'ġufa li benta Alla. Ejjew nitolbuha l-Omna Marija din il-grazzja li aħna nsiru nixbkuha, li nkunu dejjem lesti li niftħu qalbna għal kelma tiegħu. Għax meta l-bniedem jiftaħ qalbu għal kelma ta' Alla, Alla jiġi għandu. Jekk intbaħtu anke t-talba ta' dolodu l-ewwel talba, xi tlabna biex il-mulej li ġie fostna u daħal għand Marija u għamel minna l-amara tiegħu, hekk ukoll minni u minnek jagħmel persuni li jilqgħu lil Alla f'ħajjithom. Ħuti eżies, aħna wkoll irċivejna l-aħbar tal-ferħ tal-fidwa tagħna. Ejjew nitolbu lill-mulej biex jiftilna qalbna għal kelmtu biex hekk u jiġi u jammar fostna. Nitolbu u ngħidulu kun magħna mulej, kun magħna mulej. Għal poplu tiegħek biex jgħix fil-qdusija u s-safa u bħal Marija huwa jaraf jiftaħ qalbu għal kelmtek, nitolbu. Għal dawk il-bnedmin li għadhom ma rċivewx l-aħbar tal-Evanġelju biex tibatilhom xhieda veri u awtentiċi li jwaslulhom il-kelma tiegħek, nitolbu. Għal morda l-batuti biex isibu fil-Verġni Marija il-faraġ tal-fidi tagħhom, iċ-ċertezza tat-tama tagħhom u l-għajnuna fid-dbatijiet tagħhom, nitolbu. Għalina il-koll biex il-kelma li lilna tistandrilna permezz ta' omna l-Knisja taraf tagħmel l-eruq verità u fondi tagħha fil-fond tal-qalb ta' kull wieħed u waħda minna, nitolbu. Fiskiet nresqu it-talbit tagħna. Mulej Alla tagħna, ftakar fil-Knisja tiegħek u isma' dawn it-talbit tagħna
Illum aħna nafdawhom lil dik li jirċiviet l-aħbar li kellha titqaddes bil-qawwa tal-Ispirtu u ssir ibnek Ġesu Kristu Sidna u li jgħix u jsaltan għal dejjem ta' dejjem. Jitolbu ħuti biex dan is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun joġob lill-Alla l-Missier li jista' kollox. Ħares mulej lejn is-sagrifiċċju li ma bħalu li sejrin nofrulek biex bis-sehem tagħna f'dan il-misteru nirċievu dak kollu li nistennew u li b'fidi kbira nittamaw li jingħatalna bi Kristu Siedna. Il-mulej ma'kom. Nerfgħu lubna il fuq. Niżżu ħajr lill-mulej Alla tagħna. Sewwa u xieraq tas-sew, mulej missier qaddejs. Alla ta' dejjem li tista' kollox. Tajjeb u taġi tas-salvazzjoni tagħna li dejjem u kullimkien inroddulek ħajr bi Kristu Siedna. Lilu ħabbru il-profeti fix-xandir tagħhom. L-om verġni stennietu bl-akbar għożża, Ġwanni ħabbru b'tifħir meta qorob u urjieħ meta wasal. U qiegħed jagħtina li bil-ferħ nitħejjew għall-misteru ta' twelid tiegħu biex isibna nisru u nitolbu u nitennew fit-tifħir tiegħu. Għalhekk mal-anġi u l-arkanġli, matroni u mad-dominazzjonijiet, mal-qtajja kollha tal-iżerġ tas-sema, intennu l-innu tal-glorja tiegħek u ngħidu bla qiegħda għaddejs, għaddejs, għaddejs. Imbierek minn ġej fisem il-mulej u sanna fl-għoli ta' smewiet. Għaddejs ta' sewint mulej, inti lajn ta' kull qdusija. Għaddi salek nitolbuk dawn l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina il-ġisem u id-dem ta' Siedna Ġesu Kristu. Li meta kien se jingħata biex mir-raj ħibati ħajl ħobs, radd il-ħajr qasam tal id-disċipli tiegħu u qal: Ħudu u kulu il-kol minn dan, għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekku kol wara li klaħa l-kalċi, reġa' radd il-ħajr tal id-disċipli tiegħu u qal: Ħudu u jxorbu minnu il-koll, għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' dejjem. Id-dem li xxirrita għalikom u għall-bnedmin kollha għal maħfra ta' dnubiet. Għamlu dan tifkira tiegħi. Danu il-misteru tal-fidi inħabbru l-mewt tiegħek mulej, inxandru bil-ferħ il-qawmien tiegħek, nistennewk sa ma tiġi fil-glorja. Għalhekk aħna nagħmlu dan b'tifkira tal-mewt u l-qawmien ta' Siedna Ġesu Kristu, nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċ tas-salvazzjoni u inroddulek ħajr għaliex oġbok tilqana hawn quddiemek biex naqduk. Miċċo kontana nitolbu li l-Ispirtu Santu jaqqadna f'ġisem wieħed
lilna li nieħdu sem il-ġisem u id-dem ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha, wettaqa fl-imħabba fl-imkien mal-Papa Franġisku, mal-Isqof tagħna Anton u l-Ministri tiegħek kollha. Ftakar ukoll fħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien. Ftakar fil-mejtin kollha, daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-sebħ tiegħek. Ħenna lina l-koll nitolbuk, għati lina wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem, flimkien mal-Verġni mqazzhom Alla Marija, ma' San Giusepp, l-Apostli u l-Qaddisin kollha li jgħixu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamel li magħhom infaħruk u insebħuk b'Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu u fi Kristu, jingħata lilek Alla Missier li tista' kollox, flimkien mal-Ispirtu Santu, kull ġieħu glorja għal dejjem ta' dejjem. Ejjew nitolbu kif għallimna u ridna nagħmlu li bent Alla għas-salvazzjoni tagħna. Missierna li inti fis-smawiet, jitqaddis ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid int kif is-sema hekk fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, aħfrilna dnubietna bħalma naħfru lil min hu ħati għalina u la ddaħħalniex fit-tiġrib iżda eħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni, għatina fit-tieba u l-ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna biex inkunu ħielsa dejjem midnub u mħarsa minn kull inkwiet, aħna u nistennew u nittamaw ilena u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Mulej Ġesu Kristu, li jgħid lill-Apostli tiegħek inħallilkom isliem, natikom isliem tiegħi, la tħares lejn dnubietna. Iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għatija isliem u laqda li jien trid fija, int li tgħix wis-saltan għal dejjem ta' dejjem. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. Għatu l-paċi lil xulxin. Ħaruf ta' Alla li tneħħi d-dnubiet tad-dinja ħenna għalina. Ħaruf ta' Alla li tneħħi d-dnubiet tad-dinja ħenna għalina. Ħaruf ta' Alla li tneħħi d-dnubiet tad-dinja għatina il-paċi. Danu il-ħaruf ta' Alla, danu li jneħħi d-dnubiet tad-dinja. Ħen jindawk li huma mistiedna għall-ikla tal-ħaruf. Ġisem ta' Kristi ħarisna.
Jew fiskiet nirringrazzjaw il-mulej tal-li oġbu u jiġi għanna. Kull wieħed u waħda b'na f'dawn il-momenti jekk eżies ta' wara tqarbin jiftaħ verament qalbu għal Alla. Nitolbu. Bil-għajnuna tiegħek mulej, ħares lilna li inti titma bl-ikel tas-sema biex ingawdu il-frott tal-misteri tiegħek u nitennew fis-sliem tas-sew. Bi Kristu siedna. Kejjew ngħidu dawn it-tliet Ava Marijiet il-Omna Marija. Nitolbu għatenna biex aħna nsiru nixbħuha nkunu persuni li kapaċi li l-mulej ngħidulu ħajkun li trid int. Enni biex jiena nagħmel ir-rieda tiegħek. Sliem għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Sliem għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Sliem għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Madonna ta' Pinu, Sultana tal-familja, ħarstek fuqna dejjem żomm. Il-mulej magħkom. Iberikkom Alla li jista' kollox il-Missier, l-Iben u l-Ispirtu Santu. Morru u għejxu fil-paċi ta' Kristu.